Il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin frankaw 487 miljun euro f'dejn grazzi għal moratorju impost fuq il-ħlas ta' djun tal-banek. Ir-rapport dan il-Gazzetta Kulħadd hekk kif spjegat li dan il-moratorju kien ta' sosten qawwi għal 2700 negozju u familja madwar il-pajjiż. Dan joħroġ mill-ewwel statistika ppubblikata din il-ġimgħa mill-Bank Ċentrali ta' Malta dwar l-impatt ta' din id-deċiżjoni tal-Gvern biex jgħin lin-negozji mill-qutin l-ar mill-COVID-19. Fil-fatt din l-istatistika mistennija tiżdied b'mod sostanzjali e kif tkopri biss il-perjodu sal-aħħar ta' Marzu, dan bħala parti minn pakkett usa ta' miżuri adottati mill-Gvern Laburista fis-sitwazzjoni attwali ta' emerġenza u li kien meqjus bħala l-aqwa mill-pajjiżi kollha mill-qutin bl-imxija tal-coronavirus. L-ammont ta' familji li nataw il-moratorju sal-aħħar ta' Marzu kien ilaħħaq l-1836. Kollha flimkien dawn għandhom jagħtu lill-banek 157 miljun u 200 elf euro. Huwa kkalkulat li dawn il-familji qed jifrankaw madwar 400,000 euro fix-xahar fi Maxx. Ma' dawn, il-moratorju kien sors ta' likwidità għal 885 negozju li għandhom dejn ta' kważi 330 miljun euro. Huwa stmat li l-moratorju qed jagħti nifs totali ta' 6 miljun euro f'termini ta' Maxx post u mill-inqas 15 miljun euro oħra f'pagamenti tad-dejn għal nifs kumplessiv ta' 21 miljun euro li ftit inqas minn 900 negozju s'issa. Il-maġġoranza tal-likwidità ingħatat lill-lukandi u r-restoranti bi kważi 114 miljun euro b'moratorju. Qasam ieħor li ngħata injezzjoni tajba tal-likwidità kien dak tal-bejħ bil-grossa u l-ħwienet b'225 negozju mogħtija appoġġ mill-banek għas-somma ta' 36.9 miljun euro. Is-settur tal-kostruzzjoni u l-proprjetà wkoll qed igawdi minn sosten ta' kważi 93 miljun euro waqt li ma naqqasx lanqas appoġġ lis-setturi tat-trasport, manifattura u servizzi oħrajn li flimkien għandhom dejn ta' ftit anqas minn 90 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.